L-awtoritajiet ma jimpurtomx mill-istudenti l-istudenti ħaqhom ambjent aħjar. Dan huwa l-appell li wasal il-Kunsill Studenti Universitarji meta l-ħamis organizza dimostrazzjoni paċifika brabta mal-kontroversja tal-iżvilupp tal-lukanda l-11 solar minflok il-binja ta' dik li fis-snin passati kien magħruf bħala il-Mireva ħanut tal-Kotba bis-swit l-entratura l-antika tal-Università ta' Malta. Jeremy Mifsud Bonnici, il-President tal-KSU sostna ma' Net News li huma mhux kontra l-iżvilupp, iżda wieħed għandu jżomm f'moħħu l-ambjent u l-lok fejn ikun qed isir ċertu żvilupp. Nemmen illi kulħadd sa ċertu punt għandu dritt illi jekk għandu l-proprjetà ħaddima, però wieħed imbagħad għandu jikkonsidra il-lok ta' fejn jgħid. Il-President tal-KSU insista li f'pajjiżna sfortunatament l-imġiba ta' ċertu awtoritajiet qed tindara fejn totalment jiġri qawwi jqumu minn dak li għandhom xi jgħidu ċ-ċittadini jew min se jkun qed jintlaqad direttament minn żvilupp jew ieħor. At this point naħseb kulħadd dera dat tip ta' deċiżjonijiet sfortunatament li m'għandux ikun il-każ u naħseb illi din tirrefletti b'mod trasparenti s-sitwazzjoni li għandna f'pajjiżna li l-interess huwa wieħed biss ekonomiku mhux wieħed soċjali, ġifieri wieħed għandu jifhem u ma m'għandux jaċċetta. Mifsud Bonnici saħaq li l-bini ta' lukanda bis-swit l-Università ta' Malta mhux se tkun qed tajn b'xi mod jew ieħor lil ħajja tal-istudent, waqt tinsista li f'din is-sitwazzjoni iżda anke f'oħrajn l-istudent m'għandu qatt jiddejjaq jew jibża iwassal leħnu. Taċċettawx l-status quo, ġifieri ikkumbattu għal dak li temnu fih, tibżawx għax fl-aħħar mill-aħħar il-futur huwa tagħkom, il-futur huwa tagħkom biex tgawdu u jekk m'hemmx intom tiġġieldu għaliha m'hemm ħadd iktar. Is-Social Policy Officer tal-KSU Mathias Azzopard insista li f'din iż-żona hemm bżonn ta' żvilupp li jagħmel sens sabiex itejjeb ħajjet l-istudent fost l-oħrajn wienet tal-Kotba u mhux lukandi. L-Università hija post fejn hija għall-istudenti. Aħna mhux kwistjoni ma rridux naraw żviluppar f'dawn l-inħawi, ma rridu naraw żviluppar li jikkontribwixxi għall-istudent. Qegħdin fuq bib l-Università ma nippretendix li jkun hawn hotel, nippretendi li jkun hawn bookshops, nippretendi li jkun hawn affarijiet li jistgħu jużawhom l-istudenti. Wasaq illi l-awtoritajiet jeħtieġu jfasslu pjan illi iżomm lill-istudent fiċ-ċentru u mhux lill-iżviluppaturi u negozjanti. Huwa dak it-tip ta' pjanar li għandna bżonn, pjanar li nerġa' ngħid it complements il-ħajja tal-istudent u dit trid tiġi minn fuq. Ovvjament l-iżviluppaturi ovvjament jieħdu jekk ittihom ħajjieħdu bit jieħdu bit oħra, trid tiġi minn fuq, trid tiġi mill-planning authority li tajt li tajt jekk il-case officer qal li dan m'għandux ikun post hawnhekk, ma mhux naċċettaw il-permit, anzi ngħidu le u naraw x'ħanamlu biex nattiraw it-tip ta' kummerċ li hawn bżonn quddiem bib l-università biex nattiraw hotel dawn mhumiex affarijiet. Intant, numru ta' studenti nġabru sabiex xallu xema fuq tabut b'mod simboliku għad-difna tal-interessi tal-istudenti universitarji.